Adrian u jien din il-ġimgħa illi ġejja se nkunu qegħdin nerġgħu immorru l-qorti għal darba oħra fejn din id-darba se niftħu kawża biex nagħmlu ċert illi nġiebu lura l-400 miljun tal-poplu Malti u Wawċi. Hekk kif kien bis-saħħa ta' Adrian u l-Partit Nazzjonalista li ġew l-isptarijiet lura, din id-darba se jkun bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista li nġiebu lura l-400 miljun ta' uliedna, l-400 miljun tal-poplu Malti u Wawċi. Eksosna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħat wara nofsinhar matul ix-xandira maratona ġbir ta' fondi organizzata mill-Partit Nazzjonalista. Akkumpanjat mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija, Bernard Grech spjega triq il-qudiem sabiex il-poplu Malti Wawċi ġib lura l-400 miljun euro mogħtija mill-Gvern tal-Labor lill-kumpaniji Vital Stewart f'kuntratti dikjarati fraudolenti mill-qorti. Għal-qsant il-Partit Nazzjonalista fil-jiem illi ġejjin se jkun qiegħed jiftaħ kawża l-qorti u bekk jkun jista' jibda x-xogħol biex il-poplu jingħata flusu lura. U insista illi il-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex jimbotta lill-Prim Ministru Robert Abela u lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafaf flimkien mal-Avukat Ġenerali Viktorija Buttigieg u l-Avukat tal-Istat Christopher Soler iżda jidher li kollox waqa' fuq widnejn torox. Il-Partit Nazzjonalista l-unika tarka tal-poplu Malti u Wawċi biex inġibu lura il-flus tal-poplu Malti u Wawċi. Il-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija saħaq li l-qorti tal-appell sostniet li l-ola esponenti tal-Gvern u l-aġenziji tiegħu kienu f'kollużjoni mal-barranin biex jisirqu lill-poplu Malti u Wawċi. U insista li f'kull pajjiż normali jirreżenjaw daw kollha involuti f'każ ta' dan it-tip jew saħansitra jaqa' l-Gvern. Iżda f'Malta kellna Prim Ministru li baqa' jiġġustifika dak li seħħ u jiddefendi lil ta' Stewart. Aħna naċċertaw wan li tittieħed ir-responsabilità. Tu illi dak illi ma jridx jagħmel il-Gvern inġeluh jagħmlu u ċoe jiġbor l-400 miljun lura u tri illi kull min naqas iħallas isofri il-konsekwenzi ta' għamilu. Bernard Grech u Adrian Delija fakru li l-Gvern ma jistax ikun sarja fl-akbar frodi fl-istorja u qisu xejn mhux xejn. Huwa għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jistinka biex issir ġustizzja u jinġibu lura il-miljuni ta' euro il-insterqu f'din il-frodi.